Il-Gvern Malti bat nota verbali l-Annunzjatura tas Santa Sede sabiex jibdew taħdidiet bejn l-Istat ta' Malta u l-Istat tal-Vatikan, bilan li jiġi rivedut il-ftehim tal-1992 dwar is-supremazzija ta' Tribunal Ekklesjastiku fuq il-Qorti Ċivili ta' Malta. In-nota verbali li l-Gvern bat l-Annunzjatura tas Santa Sede kienet diskussa fit-22 ta' Marzu li għadda. Waqt laqa il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu mal-Arċisqof Paolo Cremona u l-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna. Waqt din il-laqa il-Prim Ministru Joseph Muscat kien ħabbar li kien se jikteb lis-Santa Sede bilan li jibdew negozjati li għandhom iwasslu biex il-Qrati Ċivili ta' Malta ikunu superjuri għal dawk ekklesjastiċi fi żwiġijiet. Fis-qarrija konġunta bejn il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u s-Segretarjat Parlamentari għall-Ġustizzja intqal li l-Gvern Malti jemmen li l-Qrati Ċivili ta' Malta għandhom ikunu l-entità superjuri fi żwiġijiet biex ikun hemm separazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja. Fl-istess waqt jeżisti impenn totali li f'dan ir-rigward jintlaħaq ftehim li jkun sodisfaċenti kemm għall-Gvern kif ukoll għall-Knisja. Il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima diversi drabi id-dritt ta' unjoni ċivili bejn koppji tal-istess sess. Sabiex jibdew in-negozjati meħtieġa, il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin kiteb formalment lis-Santa Sede.